58 tarbija mistennija jitwieldu minn ċikli tal-IVF li saru s-sena li għaddiet bejn Mater Dei u fil-privat. Dan tħabbar fi stqarrija mill-Uffiċċju tad-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa fejn kien spjegat li matul l-2018 saru 246 ċiklu li riżultaw f'56 tqala baxra minnhom sfortunatament korrew. Dan fisser li 46 tqala intemmu b'suċċess, bżieda fir-rata ta' suċċess ta' kważi 2% fuq is-sena ta' qabel. Id-Deputat Prim Ministru Chris Fearn innota kif mindu s-servizz tal-IVF beda jingħata mingħajr ħlas f'Mater Dei 157 tarbija twieldu permezz ta' dan il-proċess. Innota wkoll kif fl-2018 daħlu fis-seħħ emendi ġodda fil-liġi tal-IVF. Wara li s-sena li għaddiet daħħalna emendi ġodda fil-liġi tal-IVF mill-34 persuna illi għamlu ċiklu 27 ħadu l-option illi jużaw l-emendi l-ġodda, ġifieri jużaw il-faċilitajiet il-ġodda illi daħħalna mill-liġi, allura jfisser li l-liġi tlaqgħet tajjeb u qed ikollna suċċessi anke permezz tagħha. L-emendi l-ġodda fissru fost oħrajn li setgħu jiġu fertilizzati 5 bajdiet flok 2 u li friżar tal-embrjuni. B'hekk tingħata opportunità ikbar lil mara tinqabad ilha fl-istess waqt li jitnaqqsu l-inkonvenjenti ta' proċeduri ripetittivi u invażivi. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.